Il-Papa Franġisku fl-ewwel diskors tal-2019 waqt l-Angelus fakkar lil politiċi li huma biss id-deċiżjoni ġusti tagħhom li jkattru l-paċi. Il-kap tal-Knisja Kattolika kienet iwassal l-awguri għas-sena l-ġdida lil 20,000 ta' persuni miġbura fi Pjazza San Pietru u l-miljuni ta' ansar madwar id-dinja li segwew il-messaġġ tiegħu għas-solennità ta' Marija u Malla fil-jum dinja għall-paċi. U bil-politika li nassu għal-paċi, sostna l-Papa Franġisku, li kompla jħeġġeġ lill-politiċi biex bil-barka ta' Marija u Malla u Sultana tal-Paċi jissuktaw bil-ħidma l-ġid komuni tal-ġnus billi kull politiku jaqdi dmiru u jagħmel parti tiegħu. Bħalma fil-miliet wassal messaġġ taqda lid-dinja, fl-ewwel jum tas-sena il-Kap tal-Knisja Kattolika wassal messaġġ ta' tkattir ta' ġid u prosperità filwaqt li ħeġġeġ lill-insara jitolbu għall-paċi kuljum. Nel giorno di Natale ho rivolto a Roma e al mondo un messaggio di fraternità. Oggi lo rinnovo come augurio di pace e di prosperità e preghiamo tutti i giorni per la pace. Kien fl-1967 li l-Beata Papa Pawlu VI iddikjara l-ewwel jum tas-sena bħala l-Jum Dinja għall-Paċi li serva bħala okkażjoni annwali għall-Papiet biex il-Knisja toħloq kuxjenza u tappella għall-paċi u l-ġustizzja. Dan wara li l-Kunsell ta' Efesu fis-sena 430 ipproklama id-Doma ta' Marija u Malla.